16 il-kunsill lokali se jingħataw 600,000 euro mill-Gvern biex jagħmlu x-xogħol ta' manutenzjoni fil-komun ta' blokok ta' akkomodazzjoni soċjali. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li matula il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigo Galdes qal li b'din l-iskema li turi l-kuxjenza soċjali tal-Gvern se jitranġaw mid-blokka. M'hemmx dubju qed nitkellmu fuq amministrazzjoni ta' 5,600 appartament. Issa ma daw ħajżdidu 1,700 appartament oħra li wkoll iridu jiġi amministrati. B'din l-iskema il-Kunsilli Lokali jgħinu jiffaċilitaw lir-residenti biex huma stess ħeġuhom jibżgħu għall-partit tal-komun u fl-istess ħin iżommuhom fi stat tajjeb. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera qal kif il-Gvern qed iħalli responsabilità f'idej il-Kunsilli Lokali biex b'din l-iskema jgħinu lill-komunitajiet ta' pajjiżna. Għax hija skema li qed issir u titħaddem tramite il-gvernijiet lokali. Ġifieri il-Gvern lokali qed nafdawh bi-skema, qed nafdawh bi flus. U peress illi huwa qrib il-komunità u għandu jkun qrib il-komunità u jaf l-aħjar li għandu bżonn isir. Din l-iskema se ssir għal 5 sena konsekuttiva u sa issa il-Gvern infesta fiha 2,5 miljuni.